Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Grazzja lilkom u slim minn Alla Missierna u Sidina Ġesu Kristu. Nitolbu. Mulej Missier Qaddis ibat fuqna l-Ispirtu Qaddis tiegħek ħalli jkompli jipprepara l-qalbna l-miġja ta' ibnek Ġesu. Dak l-iben li twilet 2000 sena ilu u li jixtieq ikompli jitwilet fil-ħajja tagħna. Ħajkompli jeħles, ifejjaq u jdawwal triqatna u jurina li huwa tassew l-Immanwel Alla magħna. Dan nitolbuh bl-istess Kristu Sidna li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. mill-Evanġelju ta' San Mattew. It-tnessil ta' Ġesu l-Messija sarek. Ommu Marija wara li tarset ma' Giuseppi qabel ma marru joqogħdu flimkien sarethom bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Żewġa Giuseppi li kien raġel ġust u ma rridx ixandara quddiem kulħadd, għamel il-ħsieb li jibgħatha bil-moħħbi tan-nies. Meta kien għadu qed jaħsibha dellu anġlu tal-mulej fil-ħolm u qallu: Giuseppi bin David, xejn la tibża tieħu għandek lil martek Marija, għax dak li tnissel fiha ġej mill-Ispirtu Santu. Jista' jkollha iben u inti semmih Ġesu għax hu jsalva l-poplu tiegħu minn dnubietu. Dan kollu ġara biex iseħħ dak li kien qal il-mulej permezz tal-profeta meta qal: Ara x-xebba tnissel u jkollha iben u jsemmuh Immanwel, li bil-sienna jfisser Alla magħna. Meta Giuseppi qam, għamel kif ordnalu l-anġlu tal-mulej u ħal il-martu għandu. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu.
Il-silta tal-Vanġelu tal-lum qiegħda fil-bidunet tal-Vanġelu skont San Mattew. Qabilha hemm dik il-famuża ġenealoġija ta' Ġesu. Dawk it-tlet settijiet ta' 14 il-nisel illi minn Abraham iwasslu sa Giuseppi, ir-raġel ta' Marija li minnu tnissel Ġesu li jgħidulu il-Messija. Dik il-ġenealoġija servi biex turina li Ġesu huwa parti mill-istorja li Alla qed jagħmel mal-poplu tiegħu, storja li tibda minn Abraham u tibqa' mixja. Turina li Alla qiegħed jiggwida din l-istorja u li ħatilħaq il-qofol tagħha bit-twelid tal-mulej Ġesu. U dik il-ġrajja turina dawn il-ħafna ismijiet illi minkejja li mhux kollox imur sew apparentement, jew minkejja li n-nies magħżula fil-ġenealoġija mhux bil-fors huma b'xi qaddisin biex nitkellmu hekk, Alla xorta ikun qed iwettaq u jmexxi l-istorja u l-opra tiegħu. Ġrajja kbira hija pereżempju l-eżilju fejn kollox donnu kien safa fix-xejn, imma Alla għadu imexxi. Ġesu għalhekk huwa iben il-poplu ludi, ġie għal dak il-poplu imma mhux għalih biss. Inkwantu Ġesu huwa bin Abraham, kien ċar li s-sejħa ta' Abrahami mhux għalih biss imma l-popli kollha. Meta Alla sejjaħ lil Abraham qallu jiena nkattarlek nislek u inti se tkun barka għal ġnus kollha. Allura is-sejħa tal-poplu ludi, is-sejħa ta' Abraham mhix sempliċement sejħa għalih, imma hija sejħa għal kulħadd permezz ta' dak il-poplu. Imbagħad għandna s-silta tal-lum, is-silta ta' kif jitnissel Ġesu, is-silta ta' kif daħal fid-dinja il-mulej Ġesu. Dak li l-istorja preparatna għalih issa kif wasal. U s-silta tibda b'dan il-mod. It-tnissil ta' Ġesu il-Messija sar hekk. Ommu Marija wara li tarset ma' Giuseppi qabel ma marru joqogħdu flimkien saret bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. L-ewwel ħaġa l-aktar waħda basic hija illi Alla daħal fl-istorja, illi hu ħa l-inizjattiva, illi hu beda xi ħaġa. U dan ngħiduh għar-realtà kollha tagħna huwa Alla li jibda, Alla li jieħu l-inizjattiva. U jgħidilna li dan huwa tnissil ta' Ġesu il-Messija. Il-Messija ifisser il-midluk, ifisser l-ikkonsagrat. Il-Messija hu primarjament is-sultan mill-familja ta' David. Is-sultan mistenni illi se jġib kollox f'postu. Dan il-Messija l-mulej Ġesu irrid jinftiem imbagħad fid-dawl tal-mewt u l-qawmien tiegħu. San Mattew isemmi fil-bidu li dan huwa it-tnissil ta' Ġesu il-Messija. Però mbagħad matul il-ħajja pubblika ta' Ġesu qatt ma jsejjaħ lilu nnifsu hekk bħala Messija. U anke qisu jsikket jew jgħid lid-dixxipli tiegħu biex ma jgħidu l-ħadd fuq dan, anke meta pereżempju Pietru jistqarru bħala tali. Ġesu biss jammetti li hu l-Messija fl-interrogatorju tiegħu quddiem il-qassis il-kbir. Fil-passjoni se nkunu nafu x'tip ta' sultan hu dan, x'tip ta' midluk hu. It-tnissil ta' Ġesu l-Messija sar hekk. Ommu Marija wara li tarset ma' Giuseppi qabel ma marru joqogħdu flimkien saret bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Mela qegħdin fil-mument tal-erusija. L-erusija għal poplu ludi ma kienx bħall-engage tagħna, imma l-erusija kienet l-ewwel parti fiċ-ċerimonja ta' żwieġ. Żewġ persuni li tarsu huma żewġ persuni li iżżewġu. Imma ma marrux joqogħdu taħt l-istess saqaf.
L-arus għadha toqgħod mal-familja tagħha u l-arus għadu joqgħod aktarx mal-familja tiegħu. U wara li jkunu għaddew xi xhur, ġieli sa massimu ġeneralment jgħidu ta' sena, għalkemm hawn min jgħid anke possibilment aktar, kienu jmorru joqogħdu flimkien. Però kienu meqjusa miż-żewġin. Jiġifieri, jekk il-mara jew ir-raġel jaqilbu għal xulxin dak ifisser li huwa adulterju. U jekk ħajinfirdu jridu jiddivorzjaw, u jekk xi ħadd minnhom miet, il-parti l-oħra romlot, litteralment. Allura din f'mument serju ħafna ta' żwieġ li beda imma li għadhom jgħixu separati minn xulxin. U qed jgħid appuntu l-Evanġelista qabel ma marru joqogħdu flimkien sarethom bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. U din imbagħad se terġa' tiġi repetuta fil-kliem tal-Anġlu lil Ġuseppi. Marija tqalet bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. L-Ispirtu Santu huwa qabel xejn dan. Aħna nistqarruh fil-kredu bħala nemmnu fl-Ispirtu Santu ngħidu il-mulej li jagħti il-ħajja. L-Ispirtu Santu huwa dak li jagħti l-ħajja, huwa l-Ispirtu Santu li mbagħad ikompli jmexxi l-istorja tas-salvazzjoni f'diversi mumenti tagħha, huwa l-Ispirtu Santu li jmexxi u jigwida il-ħajja ta' Ġesu imbagħad, huwa l-Ispirtu Santu li jmexxi jigwida il-ħajja tal-Knisja. L-Ispirtu Santu huwa xi ħadd ukoll marbut sa mill-Antik Testament ħafna mal-figura tal-Messija. Fil-ktieb ta' Iżajja, kapitlu 11, naqraw u fuqu jistrieħ l-Ispirtu tal-mulej, l-Ispirtu tal-erf u d-den, l-Ispirtu tal-għaqal u l-qawwa, l-Ispirtu tal-erf u l-biża tal-mulej u l-għaxqa tal-mulej fih. Allura l-Ispirtu Santu huwa dak illi bil-qawwa tiegħu jitnissel Ġesu. Is-silta tkompli billi tgħid li żewġa Ġuseppi li kien raġel ġust u ma rridx ixandara quddiem kulħadd għamel il-ħsieb li jibgħatha bil-moħħbi tan-nies. Aħna m'għandniex dettalji dwar x'ġara u ma ġarax, fis-sens ma nafux kif sar jaf Ġuseppi, kif qaltlu Marija, kif ħada l-bidu, eċċetera, eċċetera. Li nafu li Ġuseppi jisu wasal għal xi tip ta' deċiżjoni fuq Marija li jimbagħad sal-aħħar tas-silta din id-deċiżjoni se tinbidel kompletament. Jgħid illi kien raġel ġust. Issa il-kelma ġust tfisser xi ħadd primarjament illi jżomm il-liġi, li jobdi il-liġi ta' Alla b'mod sħiħ. U quddiem Marija li toħroġ tqila, u Ġuseppi kien jaf li hu ma kellux x'jaqsam magħha, il-possibiltajiet ma tantx huma ħafna. Ħlief illi Marija b'xi mod tqalet minħabba relazzjoni illi kellha. Fl-istess ħin Ġuseppi jaf lil martu Marija. Din it-tfajla aktar żagħżugħa ħafna, iż-żwieġ ġeneralment kien isir meta t-tifla tilħaq b'wieħed ieħor il-pubertà ta' 13-14 sena. Il-ġuventur kienu forsi jkunu ftit żgħira ikbar, 18, 19, 20 ġeneralment. Ovvjament ma nafux id-dettalji fuq Marja dan x'is-soltu kien isir. Però Ġuseppi lil Marja kien jafa bħalma nafuha aħna din li mnisla bla dnub. Din il-mara kollha miftuħa l-Alla. Allura minn banda Ġuseppi qed jgħid ifhem l-evidenza hija evidenza. Fl-istess ħin jiena l-Marija nafa. U allura għandu fih dan il-kumbattiment. Minn banda qed jgħid ħanitlaqa. Imma minn banda ma rridx nagħmel storja, ma rridx nikxifa quddiem kulħadd, ma rridx nagħmlilha proċess pubbliku, ma rridx numilja quddiem id-dinja. Kif seta' jagħmel raġel l-mara qalbit ilu? U allura jgħid din is-sitwazzjoni. Dik il-lu li kien raġel ġust u ma rridx ixandara. Dik lu tista' tiġi imma ma rridx ixandara.
Fid-dinja ludija, jekk qed nirraġunaw ta' Lut, lu ħafna drabi hija wkoll imma. Allura tista' tinqara b'dan il-mod li kien raġel ġust u ta' raġel ġust ried jitlaqa. Imma ma rridx ixandara quddiem kulħadd. U allura għamel il-ħsieb li jibgħatha bil-moħħbi tan-nies. Is-silta tkompli b'dan il-kliem meta kien għadu qiegħed jaħsibha derlu anġlu tal-mulej fil-ħolm u qallu Giuseppi bin David, xejn la tibża tieħu għandek lil martek Marija, għax dak li tnissel fija ġej mill-Ispirtu Santu. Hi se jkollha iben u inti issemmih Ġesu għax hu isalva il-poplu tiegħu minn dnubitu. Allora ninnotaw li Giuseppi sissa kien wasal għal xi tip ta' soluzzjoni. Kien għadu qiegħed jaħsibha imma kien orjentat għal hemmhekk. Fl-istess ħin ninnotaw li hija soluzzjoni kif taqbad tgħid li tipprova ssib triq tan-nofs. Soluzzjoni u mhijiex soluzzjoni imma kulħadd ħajibqa' ftit bil-mor fil-qalb tiegħu. Isu kull kif jagħmel se jlaqqata hu jew se tlaqqata Marija, isu m'hemmx mod kif insolvuha dil ħaġa. U Giuseppi jinsab f'din is-sitwazzjoni, jinsab quddiem ħajt. U jorqod. L-irqat huwa xi ħaġa verament interessanti għax l-irqat huwa l-mument fejn aħna nkunu ħafna impotenti. Fl-irqat aħna dgħajfa, fl-irqat aħna m'għandna xejn taħt il-kontroll tagħna, imma d-dinja għaddejja u aħna x'imkien ieħor, aħna riqda. Allura l-irqat aħna impotenti, bla kontroll u fiskiet. Interessanti li huwa f'dan il-mument li l-anġlu jidirlu fil-ħolm. F'dan il-mument li hu m'għandux l-affarijiet f'idejh, taħt idejh. Xejn Giuseppi m'għandux l-affarijiet taħt idejh għax rieqed, issa jista' jirċievi il-kelma ta' Alla. Għax qabel ma nitlaq l-affarijiet tiegħi, Alla ma jistax jagħtini tiegħu. Infatti huwa f'dan il-mument illi Alla jerġa' jieħu l-inizjattiva u din id-darba iħabbar lil Giuseppi. Fil-Vanġelu skont San Luqa tħabbira ssir lil Marija u l-protagonista hija Marija. Fil-Vanġelu skont San Mattew il-protagonist huwa Giuseppi. Għalli ma raġuni biex tiġi underlined id-discendenza Davidika. Kif Ġesu se jitnissel, kif Ġesu se jidħol parti minn nisel ta' David permezz ta' Giuseppi. Għax Alla wiegħed li l-familja u s-saltna ta' David jibqgħu sħaħ għal dejjem u li minn nisel tiegħu se jitwielet ir-re, is-sultan il-veru, il-Messija. U se jkun Giuseppi, ma tistax tkun Marija, ma se jkun Giuseppi li se jagħmel dan billi jilqa' lil Ġesu bħala t-tifel tiegħu. Infatti se jkun hu u mhux Marija fil-Vanġelu skont San Mattew li se tagħti l-isem, li se jagħti l-isem lit-tifel. Għax li tagħti l-isem huwa dmir tal-missier u b'dan il-mod hu se juri illi ħatgħaddi l-linja minn missier għall-iben. Giuseppi se jkun f'għajnejn kulħadd u b'mod effettiv ta' edukazzjoni il-missier ta' Ġesu. U x'ħin ikellmu l-anġlu jgħidlu l-ewwel kelma tibżax tieħu għandek lil martek. Xejn la tibża. L-ewwel kelma ta' Alla tmur teħodha kontra l-biża'. Aħna l-kol ewer kemm il-biża' għandha qawwa kbira fil-ħajja tagħna. Ġieli għax nibżgħu nimblukkaw ruħna, ġieli għax nibżgħu naħarbu, ġieli għax nibżgħu nieħdu deċiżjonijiet frott il-biża'. Fil-Vanġelu ħafna drabi il-biża' għandha konnotazzjoni negattiva.
hija ħafna drabi marbuta man-nuqqas ta' fidi. Naħseb niftakru l-kliem ta' Ġesu li jgħid dan il-biża' kollu għalfejn mela m'għandkomx fidi. Interessanti li l-ewwel kelmiet tal-bniedem fil-Bibja, l-ewwel kelmiet tal-bniedem huma smajt ħossok fil-ġnien u bżajt. Mentri l-ewwel kelmiet x'inalla jidħol f'rapport mal-bniedem u appuntu tibżax Giuseppi, tibżax. U jgħidu tibżax tieħu għandek, tilqa għandek lil Marija u allura wkoll lil Bina. Dan ħajkun il-missjoni ta' Giuseppi. Iżomm lil Marija għandu u lil Ġesu. Iżommhom miegħu, iżommhom qribu. U għax iżommhom qribu imbagħad idaħħal lil Ġesu fl-istorja tal-poplu ta' Iżrael, għax iżommhom qribu iħares lil Ġesu jipproteġih, għax iżommhom qribu jagħti l-istorja ta' Iżrael lil Ġesu jgħaddilu minnu, eċċetera, eċċetera. Li nieħdu għandna lil Marija u lil Ġesu. Il-missjoni ta' Giuseppi u fl-istess ħin is-sejħa tagħna. Tibżax tilqa għandek lil Marija u lil Ġesu. Allura x'inhu jiġri fil-ħolma ta' Giuseppi? Prattikament Giuseppi qed jinduna li fil-ħajja hemm xi ħaġa aktar għaddejja, hemm xi ħaġa akbar għaddejja minn dak li jiena qed nifhem, minn dak li jien qed nara, minn dak li jien qed naħseb. Hemm opra ta' Alla għaddejja li jien s'issa ma ndunajtx biha. U dan naħseb illi jgħod ħafna l-ħajja tagħna lkoll. Aħna naraw storja għaddejja, nifhmuha kif nafu aħna bil-istrumenti tagħna. Għandna s-soluzzjonijiet tagħna, għandna r-raġunamenti tagħna, għandna l-konklużjonijiet tagħna. U fl-istess ħin forsi Alla qed jikteb storja oħra li tmur lilien minn dak li jien qed nifhem u nara. U Giuseppi jrid jilqa' dan, irid jilqa' l-fatt li Alla qed jagħmel xi ħaġa kbira. Li Alla qed jidħol fl-istorja b'mod ġdid, b'mod li hu ma kienx qed jistenna. Imma Alla kien dieħel fl-istorja. Imma mhux hekk biss. Giuseppi jrid jemmen ukoll fil-kobor tiegħu, fil-kobor ta' Giuseppi stess, fil-kobor tas-sejħa li qed jirċievi. Giuseppi jrid jemmen li Alla qed jistiednu ikun parti integrali f'din l-istorja. F'din l-istorja tal-iben Alla magħmul bniedem. Allura aħna bħala nsara rridu niftakru kontinwament u nilqgħu żewġ biex ngħidu hekk affarijiet kbar, l-ewwel nett il-kobor ta' Alla. Il-fatt li Alla qed jagħmel xi ħaġa kbira. U rrid nilqgħu wkoll il-kobor tiegħi. Li Alla irid jagħmel xi ħaġa kbira miegħi u permezz tiegħi. Immaġinaw inħarsu lejn il-ħajja b'dan il-mod. F'kull ħaġa li tiġri, Alla li qed jagħmel xi ħaġa kbira u qed isejjaħ lili għall-affarijiet il-kbar tiegħu. Prattikament x'inhu jiġri fil-ħolma? Fil-ħolma Alla qed jagħti għajnejh lil Giuseppi. Alla qed ilibbes biex ngħidlek in-nuċċali tiegħu lil Giuseppi u qed jgħinu jara r-realtà b'mod totalment differenti. Appuntu Marija tqila permezz tal-ħidma tal-Ispirtu Santu. U allura anke fil-ħajja tagħna quddiem dak kollu li ngħixu u dak kollu li jiġrilna, kemm importanti ma narawx dak biss jew nifqu hemmhekk, imma aktar naraw dak li Alla qed jagħmel f'dak li qed jiġrili. Li hija xi ħaġa totalment differenti. Li naraf li Alla qed jagħmel xi ħaġa f'dak li qed jiġrili. Dak li qed jiġrili li f'għajnejja huwa sabiħ, dak li qed jiġrili li f'għajnejja hu ikraħ. Dak li qed jiġrili li f'għajnejja donnu jinftiem, dak li qed jiġrili li f'għajnejja donnu ma jinftijemx. U l-ħaġa enormi illi Giuseppi
f'dan kollu se jkunu il-missier tal-akbar opra tal-ħajja. F'daqqa waħda qed jgħid kelli ħsieb niżżewweġ il-Marija u ħajkolli nitlaqa u ma nistax ikolli wlied minnha, u f'daqqa waħda ħajsir missier il-mulej Ġesu. Meta donnu Alla qiegħed jifxillu l-pjanijiet kollha u qed joħodlu kollox, meta donnu Marija qalbit ilu, fil-verità Allet jagħtih xi ħaġa ikbar minn dak li qatt seta' jimmaġina għalih. Infatti din l-enfasi li diġà semmejt fuq il-fatt li se jkun Ġuseppi li jagħti l-isem li huwa l-identità tal-persuna. Se jkunu li jagħtih l-edukazzjoni, se jkunu li jgħalmu l-istorja tal-missirijiet, se jkunu li jilqa' lil Ġesu, se jkunu li jmantnih, se jkunu li jgħozzu, se jkunu li jħares din il-kelma li saret laħam, din l-opra ta' Alla li qiegħda sseħħ. U dan kollu għaliex iseħħ, jew meta iseħħ? Iseħħ meta lest nitlaq il-proġett tiegħi u nilqa' dak ta' Alla. Meta lest ninfatam mill-ħolm u l-idejat tiegħi u nilqa' il-ħolm ta' Alla. Għax Alla joħlom ħolm ħafna ikbar mill-akbar ħolm tagħna. U Ġuseppi se jieħu tifel li mhux tiegħu imma li se jsir tiegħu u se jilqew totalment u se jkun tassew il-missier tiegħu. Ġuseppi se jieħu din il-missjoni u jgħixha. Kif qallu l-anġlu huwa se jkun u inti se semmih Ġesu għax hu se jsalva l-poplu tiegħu minn dnubithom. U għalhekk xtaqt li nifqu ftit fuq l-isem Ġesu, Joshua jew Jexua, dan l-isem li l-anġlu stess jagħti t-tifsira tiegħu. Għax hekk ifisser li jsalva l-poplu tiegħu minn dnubithom. Il-verb sozo, is-salva, huwa verb li joqgħod għal ħafna tifsiriet, kollha taħt l-istess kamp biex ngħidu hekk semantiku. ċoħe jfisser tfejjaq, ifisser tevita l-ħsara, ifisser iż-żomm ħaj, ifisser appuntu is-salva, ifisser twassal f'post sikur, tipproteġi, ifisser tilqa' mill-ġdid fi ħdanek. Dan kien se jkun il-bniedem li se jsalva l-poplu tiegħu. Minn xiex? Minn dnubithom. Allura minkejja li fil-Vanġelu kemm il-darba niltaqgħu ma' Ġesu li jsalva lil xi ħadd anke materjalment, ċoe jsalva lil Pietru mill-arqa, salvani mulej u jtellu. Il-fatt li Ġesu ħafna nies jitolbuh salvani, ċoe fejjaqni, u Ġesu ifejjaq il dak li jkun. Minkejja li dan huwa wkoll salvazzjoni, jidher illi s-salvazzjoni primarja tal-mulej Ġesu hija l-ħelsien mid-dnub. Hija salvazzjoni li tmur lilin mill-aspett biss materjali jew storiku. Interessanti li hemm konċentrazzjoni ta' dan il-verb is-salva fit-tislib ta' Ġesu. Hemmhekk għal 3 darbiet li Ġesu jgħidulu salva lilek innifsek, salva oħrajn ma ssalvax lilek innifsek, jew salva lil dawn ta' ma' ġembek, jew wara ħajjiġi Elija jsalvah. U Ġesu la jsalva lilu nnifsu apparentament u lanqas isalva lil dawk ta' ma' ġembu. Għax il-kwistjoni mhux li jsalva lil xi ħadd Ġesu, jew il-kwistjoni mhux li jeħles minn dik id-dbatija ta' dak il-ħin, imma l-missjoni tiegħu hija ferm ikbar. Hija salvazzjoni għal kulħadd mill-kundanna ta' dnub, mill-ħakma ta' dnub. Id-dnub x'inhu? Forsi fi ftit kliem fqir u mhux sħiħ. Il-kelma dnub hija ħamartija bil-Grik li aktarx titraduċi il-kelma ħata bl-Ebrajk.
Il-kelma ħata hija meta jiena niżbalja l-mira. Immirajt fil-kaċċa, immirajt fil-ġlied, immirajt fl-isport u ma lqatx, mort smerġ. Id-dnub għalhekk huwa falliment. Falliment fir-relazzjonijiet, falliment fl-imħabba, falliment fil-fiduċja falla. Falliment għax jiena immaġinajt li jekk ngħix għal rasi, jekk naħseb fija biss, jekk niddeċiedi jien semmur sew, imma nispiċċa aktar skjaf u noħloq l-iskjavitu. Nispiċċa nagħmel il-ħsara lili u lill-oħrajn. Jiena immaġinajt li semmur tajjeb, imma fil-verità mort ħażin. U allura Alla li tjeħlisni minn dan qabel xejn kif bil-maħfra tiegħu. Billi jgħid li jekk żbaljajt ma jfissirx li nqlajt barra mill-logħba, imma tista' tilab mill-ġdid u tista' terġa' timmira u timmira aħjar. Il-maħfra lil mulej jatina. Ġesu għalhekk ġie biex jeħlisna mid-dnub, mill-ingan ta' dnub, mis-solitudni li jġejb id-dnub. Ġie biex jeħlisna mill-egoiżmu, mill-fatt li nduru magħna nfusna u ngħixu għalina biss frott il-biża' li għandna kbir, speċjalment li nispiċċaw b'xejn, speċjalment li nispiċċa bla kontroll, allura l-biża' mill-mewt. Ġesu ġie biex jeħlisna minn dan kollu. U jmur ifittex il-pubblikani u l-mitinbin għax it-tabib jeħtieġuh il-morda u allura jmur għandhom biex jurihom l-imħabba kbira ta' Alla, biex jurihom li hemm triq differenti, biex jurihom li Alla ma nsihomx imma li huma jistgħu mill-ġdejd jidħlu fit-triq is-sabiħa, it-triq ta' Alla. Għaliex tajjeb illi niftakru dejjem illi meta nitkellmu minn salvazzjoni, hemm dejjem jisu żewġ aspetti tagħha. Qabel xejn il-fatt li jiena qed ninħeles minn sitwazzjoni tal-biża' illi jien waħdi brajja biss ma stajtx ninħeles minnha, jrid jeħlisni xi ħadd. Imma s-salvazzjoni tfisser ukoll li wara li xi ħadd ħelisni minn sitwazzjoni tal-biża' ta' mewt ta' jasar, issa se jtini ħajja ġdida, ħajja differenti. Ma nafx nistgħux nagħmlu eżempju, immaġinaw xi ħadd illi qabditlu id-dar tiegħu. U marru tat-tifi tan-nar, daħlu għalih u ħarġuh mid-dar, salvawh minn dar taqbad. Imma mbagħad ħallewh fi triq. Salvawh, imma dik hija parti mis-salvazzjoni. It-tieni parti li nagħtik fejn toqgħod, li noffrilek ħajja oħra. U dan li jagħmel Alla jeħlisna minn post it-telfin biex idaħħalna fis-saltna ta' ibnu l-għażejż. Biex jagħmilna wlied il-missier, biex idewwaqna mħabbet il-missier, biex jurina kemm hu sabiħ li tafdal il-missier, biex jagħmilna werrieta tas-sema, biex idaħħalna f'rapport f'relazzjoni ġdida ma' Alla, relazzjoni ta' mħabba, fiduċja u filjolanza. Insiru wlied li jistgħu jafdaw fil-missier. Infatti, dal-waqt fil-Vanġelu se jissemma li dan li se jitwielet huwa l-Immanuel, Alla magħna. F'kelma oħra, Alla li jibqa' fil-patt tiegħu magħna, fir-rabta li ħa hu magħna, jibqa' fidej lejna. Aħna se nduqu dan, se nidħlu mill-ġdid f'din ir-rabta kbira ma' Alla l-missier. Infatti s-silta tkompli billi jgħid dan kollu ġara biex iseħħ dak li kien qal il-mulej permezz tal-profeta meta qal ara x-xebba tnissel u jkollha iben u jsemmuh Immanuel li bil-sina jfisser Alla magħna. Din hija dik li tissejjaħ l-ewwel profezija ta' Milja li nsibu fil-Vanġelu skont San Mattew. Fil-Vanġelu skont San Mattew insibu diversi momenti fejn San Mattew jaqbad profezija mill-Antik Testament
jintroduċija b'dan il-kliem dan kollu ġara biex iseħħ dak li kien qal il-mulej permezz tal-profeta meta qal u jgħid il-profezija. U ġeneralment dejjem insibuhom bħala kumment tal-Evanġelista li jidħol fis-silta, fit-tekst tagħna. Din hija l-ewwel waħda li nsibu fil-Vanġelu skont San Mattew, insibu diversi issa fil-bidu tal-Vanġelu, fil-Vanġelu tal-infanzja ta' Ġesu, u nsibu wkoll oħrajn tul il-Vanġelu għalkemm binqas frekwenza. Interessanti pereżempju li ma jgħidx minn liema profeta hija meħuda. Aktar għax kien ovvju minn fejn kienet profezija li jafuha ħafna u li diġà l-komunità Nisranija qed tattribwija għal mulej Ġesu, għal Messija. U jgħid ċaru tont ara x-xebba tnissel u jkollha iben u jsemmuh Immanuel li bil-sinna jfisser Alla Mana. Interessanti kif naħseb smajna kemm il-darba illi il-Vanġelu ta' San Mattew jibda b'din il-frażi dan huwa l-Immanuel Alla Mana u jispiċċa hekk meta Ġesu jibgħat lid-dixxipli tiegħu biex jagħmlu dixxipli mill-ġnus kollha u jagħmdu lil kulħadd idaħħluhom fil-ħajja ta' Alla, imbagħad il-Vanġelu jispiċċa u wara jiena magħkom dejjem sal-aħħar taż-żmien. U għalhekk dan Alla li huwa magħna huwa il-frame biex ngħidu hekk illi jżomm f'sod il-Vanġelu kollu kemm hu. Alla magħna fl-inkarnazzjoni tiegħu, Alla magħna aktar u aktar issa għax huwa l-irxoxt, il-ħaj li jinsab fil-lemin tal-missier. Għalhekk jiswa żewġ ismijiet ta' Ġesu, l-Immanuel u Ġesu, Alla magħna, Alla li salva. Alla magħna fl-azzjoni ta' salvazzjoni ta' ħelsien illi l-mulej Ġesu iwettaq. San Pawl fritla lill-Rumani kapitlu 8, kapitlu li għal ħafna huwa l-isbaħ jew l-ikbar kapitlu fl-Iskrittura kollha, jgħid x'ingħid mela quddiem dan kollu. Jekk Alla hu magħna, min jista' jkun kontra tagħna u li janqas lill-Ibnu stess ma ħafira imma taħa lina l-kol kif ma jagħtinix ukoll kollox miegħu. Imbagħad ikompli min se jifridna mill-imħabba ta' Kristu, min se jaqtana minn miegħu. It-taħbit, id-dwejja, il-persekuzzjoni, il-ġuħ, l-era, it-tiġrib, ix-xabla. Imbagħad aktar il-qudiem imma f'dan kollu aħna aktar minn rebbieħa bis-saħħa ta' dak li ħabna għax jiena żgur li l-mewt u l-ħajja, l-anġli u l-qawwiet, la żmien ta' issa u la ta' li ġej, la setat, la l-oli u lanqas il-font u ebda ħliqa oħra ma jistgħu qatt jifirduna mill-imħabba ta' Kristu li deret fi Kristu Ġesu Sidna. U s-silta tagħna mbagħad tispiċċa bil-kelmiet Ġuseppi meta qam għamel kif ordnalu l-anġlu tal-mulej u ħa lil martu għandu. L-ewwel semmejna li Ġuseppi huwa r-raġel ġust. Ir-raġel ġust u r-raġel li jobdi l-liġi ta' Alla. Hawnhekk naraw kemm hu raġel ġust għax qed jobdi l-liġi ta' Alla missa murija lilu b'mod ġdid, fl-opra l-ġdida ta' Alla. Il-ġustizzja lek il-ġdida ta' Alla, l-ġustizzja superjuri, u qed jobdi dik ir-rieda l-ġdida between inverted commas ta' Alla li qed tidher fl-istorja tal-mulej Ġesu. U għax Ġuseppi jobdi għandna sitwazzjoni li bdiet mod imma tispiċċa mod ieħor. Bdejna fil-fixla, bdejna fil-biża', bdejna fl-ambigwità u issa għandna koppja maquda u għandna lil Ġuseppi f'missjoni ġdida ħafna ikbar minn dik li qatt seta' joħlom għalih stess. U din l-ubbidjenza ta' Ġuseppi tkompli anke fil-vers ta' wara li mhux parti mill-Vanġelu tal-lum, imma kif laqa lil Marija għandu jkompli jobdi wkoll billi jagħti l-isem lil mulej Ġesu. Jagħtih l-isem ta' Ġesu kif l-anġlu kien qallu.
Din hija l-iva ta' Giuseppi li jissegwi iva kbira oħra, dik ta' Marija li minna tnissel Ġesu, il-Messija. Allura ninnotaw kif f'din is-silta Giuseppi jgħaddi mill-għażliet tiegħu għal dawk ta' Alla. Dan hu l-kumbattiment il-kbir jew wieħed mill-kumbattiment il-kbar tal-ħajja. Milli ngħaddu milli kollox idur miegħi ma kif jien inħossni, naħsibha, ma kif jien irrid, ma kif jien nifhimha, ma kif jien nara l-affarijiet, ma dak li jiena nħoss, ma dak li għandi aptit, għal telqa totali fidejn Alla. Meta jien ma nibqax iċ-ċentru ta' kollox, imma jsir iċ-ċentru Alla li jrid jeħlisni mill-egoiżmu u mill-ego tiegħi. Dik illi fil-ħutna l-insara tal-Vant isejħula l-filawtija, l-imħabba żbaljata lejna nfusna, il-fatt li dejjem indur miegħi nnifsi. Giuseppi jgħaddi mill-pjanijiet tiegħu għal dawk ta' Alla. Jekk tippermettuli llum nagħlqu hawnhekk, il-qari l-ewwel u t-tieni jippreżentalna żewġ każijiet ta' dan qed iseħħ. Wieħed il-kontra u l-ieħor le. L-ewwel qari kien appuntu l-profezija ta' Aħas. Il-mulej li jkellem il-Aħas illi jgħidlu afdani, itlobni sinjal u ma afdaħx lil Alla u Alla jgħidlu is-sinjal se nagħtihulek jiena stess. Araw ix-xebba titqal u tilet iben u jsemmuh Immanuel. X'kien il-kuntest ta' din is-silta? Il-kuntest kien ta' Aħas miskin, dan ir-re tas-saltna t'isfel ta' Iżrael ta' Ġuda, illi kellu l-edewwa kullimkien u qed jipprova u jsib xi soluzzjoni għal kif se jeħles minn din is-sitwazzjoni billi jagħmel alleanzi ġodda ma' xi ħadd biex jeħilsu minn oħrajn. U għallet jgħidlu afda fija. Ħanatik sinjal biex tafda fija, tagħmilx alleanzi dawn u lem, serraħ fuqi. Lil-Aħas rikbitu l-biża' u serraħ fuq il-pjanijiet tiegħu. U spiċċa ħażin u n-nisel tiegħu u Ġuda tiegħu. Mill-banda l-oħra għandna t-tieni qari li hija l-bidu tal-ittra ta' San Pawl lir-Rumani fejn fija Pawlu jippreżenta ruħu b'dan il-mod. Dan ir-raġel bi storja kbira, dan ir-raġel ta' kuraġġ kbir, dan ir-raġel istruit, jippreżenta ruħu b'dan il-mod. Pawlu għaddej ta' Kristu Ġesu. Minu Pawlu? Huwa l-għaddej ta' Kristu Ġesu. Imsejjaħ, ċoe qed jagħmel xi ħaġa xi ħadd ieħor sejjaħlu, imsejjaħ biex ikun apostlu, maħtur għall-Evanġelju ta' Alla. U mbagħad aktar il-qudiem jgħid aħna rċivejna l-grazzja tal-appostolat biex inwasslu għall-ubbidjenza tal-fidi lill-bnedmin fost il-ġnus kollha. Bniedem illi jgħix mhux idur miegħu innifsu imma l-identità tiegħu ġejja mingħand xi ħadd ieħor. Il-fatt li huwa għaddej ta' Ġesu Kristu, imsejjaħ minnu, mibgħut minnu. San Giuseppe jilqa dan id-don, iwarra pjan tiegħu u jaċċetta id-don ta' Alla u jseħħu l-affarijiet il-kbar. Jew għalhekk nitolbu lill-mulej li din is-silta li għadna kemm smajna tkompli tagħmel il-frott fina permezz tal-qawwa tal-Ispirtu Qaddis.
Il-mulej ħelisna mill-ħakma ta' dlam u daħħalna fis-saltna ta' ibnu l-Ażiż, fis-saltna tal-ulied. Ejjew għalhekk nitolbu kif Ġesu stess għallimna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.